Ġew imħabbra regolamenti li għall-ewwel darba għandhom lan li jirregolaw bisħieħ is-settur tal-ħarsien tal-annimali f'pajjiżna. Dan wara li fl-aħħar żmien seħħet konsultazzjoni pubblika b'aktar minn 135 suġġeriment li ġew proposti. Ir-regolamenti se jitlu fis-seħħ fi żmien xahrejn mindu jiġu pubblikati l-avviżi legali. Din l-ewwel darba fl-istorja ta' pajjiżna li qed jittieħdu miżuri marbutin speċifikament ma' pet grooming u għalhekk dawk l-istabilimenti u negozji li joffru tali servizz se jkunu obbligati jirreġistraw mad-Direttorat għall-Ħarsien tal-Annimali. F'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u Drittijiet tal-Annimali Elisha Buġija Sajd, intqal kif ir-regolamenti għall-istabilimenti tal-grooming jispeċifikaw li dawn ma jridx ikollhom il-kondotta mċabsa fejn jitlu krudelta u trattament mhux xieraq kontra l-annimali. Min barra hekk irid ikollhom mill-inqas persuna waħda maħarġa fuq l-ewwel għajnuna l-annimali u kamras tas-sigurtà fl-istabbiliment fost oħrajn. Dwar dan il-qafas regolatorju ġdid One News tkellem mad-Direttur tad-Dipartiment ta' Trattament Xieraq tal-Annimali, Joseph John Vella, fejn spjega għaliex din il-liġi hi indispensabbli. Li jkollna qafas regolatorju jippermettilek li inti tista' mhux biss tirrikonoxxi stabbilimenti li jissodisfaw il-kriterji imma wkoll li tenforza li tista' tagħmel monitoraġġ kontinwu b'mod li huwa effettiv. Sa dan it-tanġi taċċennata d-differenza bejn pet sitter u pet boarder u ġie spjegat li pet sitter jista' jżomm fl-istabbiliment tiegħu sa 4 annimali għal perjodu ta' ġimagħtejn jew inqas. Stabiliment għal boarding japplika għal min iżomm 5 tiklieb jew aktar. Emenda importanti li saret f'dan ir-rigward hi dwar il-pieni amministrattivi. Mod ta' kif wieħed jieħu azzjoni għal nuqqas mingħajr ma jtella l-persuna l-qorti. F'dak is-sens li għal kull nuqqas li bħalissa aħna nsibu jinnaf kelb li qed marbut biċ-ċinga l-ħin kollu, jew kelb illi ma natax trattament, jew tħalla jbagħti l-ġuħ forsi jew fil-ħmieġ. Għal daw il-miżuri li jkunu għal first time offenders u jkunu mhumiex daqshekk serji, aħna nistgħu noħorġu multa amministrattiva. Ir-regolamenti għall-istabilimenti pet sitting u pet boarding jispeċifikaw fost oħrajn li trid tirreġistra fi żmien 6 xhur mindu tiġi pubblikata l-liġi u jkunu perjodu transitorju ta' sena. Fl-istess ħin ir-rekords fuq l-annimali jridu jinżammu għal perjodu ta' 2 snin u l-annimali jridu wkoll ikunu sorveljati tal-inqas kull 4 sigħat. Ġie mħabbar ukoll li għaddejja ħidma biex tinħareġ konsultazzjoni pubblika dwar ir-regolamentazzjoni tal-professjoni. Il-Ministru Anton Refalo qal li mill-aspett legali dawn ir-regolamenti mhux biss jestendu l-benesseri tal-annimali tagħna, imma fuq kollox jagħmlu ġustizzja ma' kulħadd. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Elisha Buġija Sajd irrimarkat li dawn il-liġijiet fis-settur joffru serħan il-moħħ lill-pubbliku, imma wkoll l-operaturi fejn qed jiġi rikonoxxut ix-xogħol li jwettqu u fl-aħħar mill-aħħar isir il-monitoraġġ li hemm bżonn.